Irridu ngħixu f'soċjetà li tinkludi lil kulħadd u li kapaċi nagħtu spalla lil min ikun fil-bżonn għax aħna poplu jimpurtana minn xulxin. Dan kien il-messaġġ tal-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca waqt iċ-ċerimonja feluq l-ewwel qaritona nazzjonali. Il-President ta' Malta qalet li l-qari għandu jsir passatemp hekk kif il-qari m'għandux isir biss fl-iskejjel. F'messaġġ wieħed inkoraġġiet lit-tfal biex ikomplu jaqraw u appellat biex iħeġġu lill-oħrajn biex jagħmlu bħalhom. Filwaqt li ringrazzjat li żewġ ambaxxaturi tal-qaritona nazzjonali, Samuel Farrugia u Carla Bela, ħabbret li di President's Trust se tkun qed tgħin biex jinxtraw apparati għal tfal biex ikunu jistgħu jaqraw. Kollox ħadu semma dwar 1000 student minn 22 skola primarja biex l-istudenti jiġu mħeġġa biex jaqraw iktar. Bejn dawn l-iskejjel ġabru total ta' 8600 euro b'dawk l-iktar li ġabru nataw medalja kommemorattiva. Waqt iċ-ċerimonja ġie premjat ukoll l-istudent li rnexxielu jiġbor l-aktar fondi fost l-istudenti kollha, Alexander Sisej, student mill-iskola primarja tal-Imġar Kullert St. Nicholas li nata wkoll rikonoxximent mill-President ta' Malta billi ħawes ġra fismu fil-President's Kitchen Garden.